Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista irċeviet 2 nomini għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista. In-nomini huma tad-Deputat Prim Ministru Chris Fearn u d-Deputat Laburista Robert Abela. Iċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Dean Healey spjega kif issa l-pass li jmiss fil-proċess sabiex jintgħażel il-mexxi l-ġdid tal-Partit Laburista huwa li fil-11 ta' Jannar jivvota l-Kungress tal-Partit Laburista. Saħaq li issa jibda proċess biex jiġu identifikati dawk li jistgħu jivvotaw u dawk li għadhom fiċ-ċans li jirregolarizzaw l-eġibilità tagħhom biex jivvotaw. Fl-aħħar ta' xahar ta' Diċembru jrid ikollna l-listi kollha magħluqa u minn hemmhekk inkunu nafu min eżattament huwa eliġibbli għal-vot u dawk li huma eliġibbli għal-vot ikunu diġà ġew marfa permezz dan il-proċess. Dan il-proċess kollu se jkun qed iwassal biex fil-11 ta' Jannar ikun magħżul il-mexxej l-ġdid tal-Partit Laburista bil-vot tal-Kungress tal-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.